Senat e Tajbal Kulhat, onorevoli Chris Agiu, segretario parlamentare, responsabile mille sport, onorevole Luciano Busuttil, chairman Sport Malta, sul Marco Tajar, chairman comitato organizzativo, onorevole David Agiu, che è lì all'opposizione di sport, su Giulio Impace Bonello, presidente del comitato olimpico Malti, e intomi colleghi giornalisti, che fu col colleghi di Sport Malta, gli sportivi presenti. Mela, mill-aħħar edizzjoni ta' dawn l-għażliet għaddiet eżatt sena u 12 ġurnata. Tiftakru dak li kontett fl-indirizz tiegħi dakinhar illi għal-ġimgħat kien ħoloq element ta' diskussjoni u naħseb illi il-messaġġ b'xi mod kien wasal. Uħud ta' każ u persważ illi b'sens ta' maturità fehmu dak illi xtaqt illi min jaħdem fi ħdan l-qdiet nazzjonali għandu jibda jiddistingwi bejn kompetizzjoni oħra u bejn riżultat u ieħor. Mela sawn kollox sew. Wasal issa iż-żmien illi l-midja tal-isport ukoll trid tkompli tiżviluppa. Wasal iż-żmien illi lilin mill-informazzjoni li tasal mill-assoċjazzjonijiet min jirċievi l-informazzjoni huwa fid-dover illi jmur lilin u jagħmel evalwazzjoni dwar liema kompetizzjoni, kampjonat jew inkella partiċipazzjoni ikun jixraq illi tingħata prominenza. Dejjem tal-limt illi l-verifika m'hemmx isbaħ minnha u li fil-qasam tal-medja l-verifika hija fattur sagrosant. Klassifikazzjoni ta' riżultati hija essenzjali iżda sant ieħor. Il-medja trid tibda titgħallem kif tagħmel il-klassifikazzjoni tal-kompetizzjoni. Mela, l-ewwel eżempju. Jiddispjaċini nnota illi hemm min ipoġġi fl-istess livell, pereżempju, kampjonati Ewropej. Ma tridx tkun bravu sabiex tiddistingwi bejn kampjonat tal-Ewropa ta' disċiplina u kampjonat tal-Ewropa ta' disċiplina oħra. Kampjonati fejn ikollok 40 pajjiż Ewropew u oħrajn illi jkollok 5 pajjiżi Ewropej. U xorta waħda jiddependi il-xorta waħda dawn jippretendu illi l-kreditu għandu jkun l-istess. Mela, issa appelli l-kollegi tal-medja, għamlu r-riċerka u tibqgħu xlura milli tipparagunaw. Dan japplika wkoll għall-bosta kampjonati, pereżempju tal-Mediterran, fejn minn 23 pajjiż ġieli jkollok biss 5 jew 6 pajjiżi. U issa moda ġdida fejn qed ikollna diversi lob tal-pajjiżi żgħar f'dixxiplini partikolari sa nsitra meta jsiru bit-tliet pajjiżi. Għar huwa meta ċerti assoċjazzjonijiet sabiex żgur ma jiġu xlura ikollhom il-moment tal-glorja saru jażlu wkoll il-kompetizzjoni fejn jieħdu sem il għaliex xi ħodd minnhom jafu illi kienet kompetizzjoni li kapaċi jirbu. Huma każijiet iżolati iżda li jsiru. Min jagħmel ir-riċerka tiegħu iżda dan kollu żgur illi għandu jinnotah. Din hija sitwazzjoni fejn il-midja trid turi kemm veru immaturat u li kapaċi tagħżel u mhux isservi ta' notice board jew inkella ta' newsletter. Peressa naddu għall-għażliet, naħseb li wasal sabiex issiru wkoll evalwazzjoni u l-mod kif il-midja kapaċi tkun responsabbli aktar. Wasal iż-żmien fejn ikun hemm ġurija selettiva fl-istadji kollha u jwasslu għall-għażla finali. Ġurija selettiva ta' mhux aktar minn 12 il-ġurnalist illi matul is-sena tagħmel monitoraġġ ta' dak kollu illi jseħħ f'pajjiżna. U tkun l-istess ġurija selettiva illi eventualment twassal il-finalisti għall-għażla finali. Naf li mhux xi ħaġa faċli iżda jeħtieġ illi jsir. Qed ngħid dan għaliex għal darb'oħra bi kritika kien hemm preferenzi fl-ewwel fażi illi juru illi min ivvota żgur ma kienx ippreparat. L-edizzjoni ta' din is-sena kienet edizzjoni oħra illi kienet xhieda kif kumitat organizzattiv immexxi minn Marku Tajjar, membri minn Sport Malta, kif ukoll l-aqda ġurnalisti sport fejn hawnhekk ninnota wkoll u nirringrazzja lil Sandro Mikallef bħala segretarju ġenerali flimkien iż-żewġ entitajiet komplew jiżviluppaw dawn l-għażliet. 56 edizzjoni minn meta fl-1960 kien twebbel bihom Beni Pace. Issa ħana ddi nota personali fejn minn dawn bħala ġurnalist ivvutajt 43 darba u kont f'kumitat organizzattiv 36 darba minnhom. Ma kienx hemm edizzjoni iżda li ma kellix xi ħaġa differenti. L-edizzjoni tal-lum iżda ser tkun waħda differenti għaliex wara daqstant snin ser tkun l-aħħar waħda tiegħi bħala uffiċjal tal-aqda ġurnalisti sport.
Wara tletax il-sena bħala president u aktar qabel għal aktar minn 20 sena bħala segretarju, illum hija l-aħħar dehra tiegħi fl-isportivi tas-sena bħala president tal-Għaqda Ġurnalisti tal-Isport. Nil-ġimgħa fil-laqgħat tal-Eżekuttiv tal-IPS li saru f'pajjiżna ġie konfermat li minn Mejju ta' din is-sena ser ikoll il-privileġġ u l-unur illi nkun president tal-IPS tal-Ewropa li tiġbor fiha 49 pajjiż u viċi-president tal-IPS illi tħaddan xejn anqas minn 135 pajjiż madwar id-dinja. Bdejt karriera fil-qalba tal-ġurnaliżmu tal-isport u l-amministrazzjoni tal-isport pajjiżna fl-1974 u wara 43 sena jekk ikolli nerġa' nibda nerġa' nagħmel kollox l-istess. Kelli xorti li fih dan l-aqda kittieba sport naħdem ma' kollegi mill-aqwa. Tallimt ħafna u nibqa' nitgħallem iżda nqis ukoll illi bħala wieħed mill-veterani naħseb illi f'dawn is-snin għallimt il xi wħud ukoll. Grazzi lil dawk kollha illi flimkien rajna l-aqda kittieba sport tiżviluppa għal mod kif hija llum bħala aqda ġurnalisti tal-isport. Grazzi lil kollegi ġurnalisti, l-isportivi u amministraturi tal-isport illi flimkien żviluppajna l-Isport Malta Awards l-għażliet sportivi nazzjonali. Grazzi tal-appoġġ fosthom lil Marti Anna illi minkejja illi ftit tkun preżenti dejjem kienet tagħtini l-appoġġ, nawgura wkoll suċċess lill-finalisti kollha tal-lum u minkejja illi mhux bħala president tal-Qadriġunisti tal-Isport l-appuntament huwa għas-sena d-diela. Grazzi lil kulħadd.